ħobb lill-Alla tiegħek b'qalbek kollha, b'ruħek kollha u b'moħħok kollu. U ħobb il-proxmu tiegħek bħalek innifsek. Dan huwa l-qofol tal-liġi u tal-profeti, però naħseb illi mhux biss. Naħseb li huwa l-qofol tal-konvivenza umana. Naħseb li huwa s-sigriet ta' kif komunità tista' mhux biss tgħix kuntenta imma tipprogredixxi, timxi l-qudiem mingħajr ma tħalli warajja skart. Għax komunità tista' timxi l-qudiem, tista' tiġri l-qudiem, imma jekk tħalli warajja l-iskart, skart mhux tal-materjal, skart tal-bnedmin. Jekk tħalli warajja l-iskart hija soċjetà li ma tibqax komunità. Qegħdin niċċelebraw jum Għawdex. Bħallum 225 sen ilu, Għawdex bħal diversi drabi oħra fl-istorja mexa għal ftit żmien waħdu fuq saqajh. U forsi kienu wkoll Għawdex is-sors, l-oriġni, l-għajnuna, s-sapport biex il-Franċiżi setgħu telqu għal kollox, setgħu ġew mibgħuta għal kollox il-barra minn pajjiżna. Ġrajiet bħal dawn seħħew diversi drabi oħra fl-istorja ta' Għawdex. Pereżempju nafu minn dokumenti antiki li għal xi żmien bejn is-sena 1000 u ftit wara meta in-Normanni keċċew lill-Arab il-barra minn pajjiżna u fi żmien illi fih kien hawn l-Arab aktarx bi probabilità kbira Għawdex saħansitra kien il-post is-sede tal-Isqof fejn kompliet il-fidi tagħna l-Isranija. Waqt illi f'Malta kien hemm propju l-Islam sakemm ma ġewx imkeċċijin għal kollox minn Normanni. U diversi drabi oħra fl-istorja tagħna Għawdex ħarġet bil-qawwa l-identità tiegħu. Kemm b'mod pożittiv u kultant anki b'mod negattiv għax rridu nkunu realisti. Mhux se noqgħod ngħid kif inbidel Għawdex. Jekk nispiċċaw ingergru għax inbidel u ma nbidilx, naħseb li nkunu qegħdin naħlu l-ħejn ta' xulxejn. Imma nħoss illi f'dan il-jum propju fil-ġurnata illi il-mulej permezz tal-kelma tiegħu iwasslilna din l-aħbar hekk qawwija, il-kelma tal-imħabba illi hija ċ-ċentru u l-qofol l-essenza tar-relazzjonijiet ta' bejn il-bnedmin, inħoss li propju din il-kelma llum li naraw xejn tixtieq tgħidilna xi ħaġa. Trid tgħidilna xi ħaġa. Ma nistaġbux ftejt kif Għawdex tagħna mimli kollu bini. U koppja żagħżugħa ma ssibx fejn toqgħod. M'għandix fejn toqgħod. Ma jġalniex naħsbu ftejt dan kollu. Ma jġalniex naħsbu ftejt il-fatt li Għawdex tagħna mimli karozzi u intom tafu bħali illi ma tistax issuq fi triq. Tafu bħali ma tistax issuq fi triq. U nistgħu nibqgħu sejrejn nafu il-kol kemm aħna li Għawdex tagħna imtela b'dawk li nsejħulhom il-barranejn. Imma dawn se nibqgħu nsejħulhom barranejn. Tgħiduli inti qed li m'intix se tgerger u qiegħed gerger. Imma ngħidilkom ejjew nħarsu ftit il-qudiem. Ejjew naraw ftit x'nistgħu nagħmlu, x'jista' jsir. Ejjew ma ngħixux bin-nostalġija, bil-qrejt ta' kif konna, imma ngħixu bit-tama ta' kif nistgħu nkunu. X'nistgħu nagħmlu? Jiena nħoss li f'dan iż-żmien ta' sinodalità illum qiegħed jiġi konkluż is-sinodu ġewwa l-Vatikan. Inħoss li f'dan iż-żmien tas-sinodalità, inħoss li f'dan iż-żmien li l-Papa Franġisku ġietu din l-ispirazzjoni hekk qawwija illi wettaq u qiegħed iwettaq permezz tal-Kardinal Mario Grech li l-kol kemm aħna nafu. Inħoss li din it-triq mhix triq li tgħod biss għall-Knisja, imma triq li tgħod għal kull tejp ta' organizzazzjoni. Tgħiduli u ma nippruvawx nagħmluha u ma nippruvawx niltaqgħu flimkien u nitkellmu, inħoss illi qatt mhu biżżejjed
li tiltaqa' u titkellem flimkien. Ir-realtà fil-fatt ħadd ma jaf x'inhi. Ir-realtà, il-verità ħadd ma jaf li ma hi. Imma nistgħu naraw id-diversi perspettivi ta' kulħadd jew almenu ta' ħafna jekk aħna niltaqgħu flimkien u kull wieħed u kull waħda jaqsmu jixxerjaw flimkien il-perspettiva, il-punto di vista tiegħu u tagħha. Tgħiduli xi ħadd irid jiddeċiedi, imma altru tiddeċiedi fuq opinjoni jew tnejn. U altru tiddeċiedi anke jekk ikun iktar diffiċli fuq l-opinjoni u l-viżjoni ta' ħafna. Imma tkun tonqos xi ħaġa li jekk ma nsemmuhiex illejla nkunu qegħdin nagħmlu sempliċement laqgħa soċjoloġika jew laqgħa kulturali. Aħna hawnhekk qegħdin fil-Knisja u għadna kif smajna l-Vanġelu. Għawda x'inbidel. Jew aħjar law xejn inbidlu, noqogħdu naqra attenti għax nistgħu ninħbew ħafna taħt il-kelma għawda x'inbidel, imma l-bini ma jitlax waħdu. Il-karozzi ma jiġrux weħidhom. Il-barranin ġo nofsna rispettati jew mhux rispettati mhux weħidhom. Inbidel lawċi, imbdilna aħna. U sintendi mbagħad il-kultura u l-ambjent ta' madwarna ikompli min-naħa tiegħu ibiddel lilna. Il-Vanġelu tal-lum qiegħed jagħtina mediċina importanti. Mediċina li tista' tot għall-futur tagħna, tista' tot għall-pjanifikazzjoni futura tagħna. Mediċina li tot mod speċjali jekk aħna rridu naqbdu din is-sistema dal-istejl li ħafna drabi niftaħru li aħna nagħmlu l-affarijiet flimkien, niftaħru li aħna smajna n-nies l-ewwel wieħed jien mhux qiegħed nippunta subajja lejn ħadd. Imma tonqos xi ħaġa. Tonqos xi ħaġa importanti, jonqos l-Ispirtu tal-Alla, jonqos l-Ispirtu Santu, tonqos l-imħabba vera. Għal xejn jien niltaqa' miegħek jew ma' mija oħra, diġà bil-pożizzjoni ċara f'rasi, diġà naf x'irrid, diġà naf fejn irid nasal, diġà rrid inħares l-interessi tiegħi. Għal xejn. Anzi, niltaqgħu biex niġġieldu. Imma jekk niltaqgħu bil-valuri u hawnhekk jiena nħoss illi forsi għandna bżonn nitru daħla fina nfusna kollha kemm aħna. U jekk ninbidlu f'kollox nippruvaw, ninbidlu anke f'dejn imma għall-aħjar mhux għall-ar. Għall-aħjar mhux għall-ar. Ninbidlu fl-imħabba lejn xulxejn. Imħabba sinċira, imħabba vera, rispett veru lejn xulxejn. Dan il-Vanġelu jaħbad magħna, jaqa' fuqna f'soċjetà anki tagħna uċija li kull ma jmur qiegħda ssejr egoċentrika. Jien naħseb għalija, jien naħseb għal rasi, qiegħed sew jien ma jimpurtani minn ħadd. Ma rridx inkun negattiv, però din il-mentalità dieħla ħafna fina l-koll. Dieħla ħafna fina l-koll. U aħna rridu noqogħdu attenti mod speċjali. Għaliex? Għax aħna li għandna ċerta età, jekk ma ngħaddewx il-valuri tal-ġenerożità, il-valuri tal-imħabba, tal-interess fil-batut, tal-interess minn għandu bżonn, lil tawrajna li żgħar, dawn se jkunu se jitilgħu iktar egoċentriċi u iffukati fuqhom infushom minna. Għaliex għandhom jiġru ċertu sitwazzjonijiet fil-gżira żgħira tagħna, għaliex hawn ħafna nies weħidhom fil-gżira żgħira tagħna. Għaliex hawn ħafna nies abbandonati għal rashom fil-gżira żgħira tagħna. Mhux biss fejn għandu x'jaqsam mal-affarijiet bażiċi, mal-bżonnijiet l-iktar elementari bħal l-ikel u l-irqat. Anki hemmhekk intom tafu x'inhu jiġri f'pajjiżna. U intom tafu wkoll li l-bidla ta' malajr tħalli ħafna skart warajja. U hekk ġran, hekk qed jiġrilna. Imbdilna ħafna malajr għall-aħjar iwa f'ħafna aspetti. Imma min naħa l-oħra l-bidla ta' malajr tħalli ħafna konsegwenzi fuq il-persuni l-iktar vulnerabbli. U intom tafu bħali, qed ngħixu fid-dinja kollha kemm aħna. U ma nistgħux ngħidu għax dak moħħu ma jtiex, irid nara kif se nagħmel biex ngħinu. U ma rridx ngħid imma dak mhux tort tiegħu, m'għandux bħal ħadd ieħor, m'għandux il-possibilità li jkollu il-flus fix-xahar bħal ħadd ieħor għax jonfoqhom. Irid nara kif se ngħinu.
jekk ma ngħinux il xulxejn, jekk ma nerfawx verament il-pisijiet ta' xulxejn, jekk dan il-kmandament li jgħidilna Ġesu illum tal-imħabba lejn ieħor bħal innifsi ma npoġġuhx fil-prattika, allura verament ma nibqgħux nintarfu. Ma nibqgħux nintarfu. Hekk jiena noħlom illi malajr kemm jista' jkun, kemm aħna bħala Knisja, kif ukoll l-Istat, noħolqu ċentri ta' integrazzjoni vera qabel ma jkun tard wisq. Ma dawk li aħna qegħdin insejħulhom barranin li saru li qegħdin isiru parti mill-ħajja ta' kuljum tagħna. Intom bħali naħseb, ħlief fil-Knisja ma tiltaqax l-iktar ma' xejn, ħlief fil-Knisja. Kull fejn tmur tiltaqa' dejjem iktar ma' barranin. Ħażina tajba le, fatt, dan hu l-fatt, l-integrazzjoni. X'aħna nagħmlu bħala poplu biex ngħinuhom ikunu parti minna dawn, integrati magħna. Ħafna drabi qiegħed jiġri illi qegħdin noħolqu sitwazzjonijiet fejn inħarsu lejhom minn fuq għal isfel. Fil-mod ta' kif nittrattawhom fuq ix-xogħol, fil-mod ta' kif niddirjaw magħhom, f'ċertu negozji li jsiru minn fuq għal isfel. Dan kollu ma jgħinx fl-integrazzjoni, anzi joħloq reazzjoni. Aħna għandna l-eżempju ta' pajjiżi oħrajn. Nistgħu nħarsu lejn x'qed jiġri f'pajjiżi oħra. Kemm importanti l-integrazzjoni fuq livell kulturali, fuq livell soċjali, u anke fuq livell reliġjuż. Anke fuq livell reliġjuż, nitkellem għalina. Anke aħna rridu nsibu modi kif nikkonvivu, kif jekk hemm bżonn nitolbu niċċelebraw ma' dawk li għandhom fidi differenti minn tagħna. Inkella aħna nibqgħu barranin għalihom u huma jibqgħu barranin għalina. Dan huwa għawdex li ġej, dan huwa għawdex tagħna tal-futur. Ma nistgħux aħna noqogħdu nħarsu lura u ngħidu kemm konna sew. Le, irridu nħarsu lejn il-futur u naraw x'nistgħu nagħmlu. Niltaqgħu kemm jista' jkun flimkien u nippruvaw nippjanaw ma' xulxejn għal ġejt komuni, għal ġejt ta' kull bniedem. Fl-aħħar mill-aħħar dan hu l-qofol tal-Vanġelu. Hekk jiena nħoss ukoll li għandha ssir xi ħaġa kemm fuq livell ta' industrija tal-bini, kif ukoll fuq livell ta' traffiku ġewwa għawdex tagħna. Intom tafu li dawn huma sitwazzjonijiet illi min naħa minnu f'saħħtu minnu qawwi jimxi u jibqa' miexi. U minnu dajjef u minnu fraġli jibqa' iktar lura. Imma dan mhux il-Vanġelu, dan ma joħloqx komunità, dan ma jħalliniex inħossuna bil-mod iktar għawċejn. U tkun traġedja, tkun disgrazzja, jekk l-identità tagħna, jekk dak li jaqadna flimkien, fl-aħħar mill-aħħar hemm storja li taqadna flimkien veru, hemm kultura li taqadna flimkien veru, imma fl-aħħar mill-aħħar huma relazzjonijiet ta' bejnietna dawk li jaqdu lilna flimkien. Kemm nafu, kemm inħobbu, kemm ninteressaw ruħna f'xulxin illum, dak li jaqadna flimkien. Kemm naraw il-bżonnijiet ta' xulxejn u ta' dawk li nsejħulhom barranejn illum, ta' dawk li hemm fostna li huma minn barra illum, dan jagħmel għawdex tagħna illum attwali u ma nibqgħux ngħixu bin-nostalġija tal-passat. Il-Mulej jagħtina l-grazzja il-kol kemm aħna illi nieħdu nerfgħu ir-responsabilità tagħna kollha kemm aħna l-ewwel wieħed jien għal ġejt tal-gżira rigal don li laqetna.